Dawn id-dettalji joħorġu minn rapport li kien ikkummissjona l-Ministru Ostingat fi frar tal-2004 u li sar mill-ekonomista u espert fil-qasam tal-enerġija John Galt. Galt ħadem f'dan is-settur fl-Istati Uniti, il-Ġappun, il-Lvant Nofsani u anki fl-Ewropa. Dan l-espert kien qal lil Malta illi l-investimenti li kienet toffri din il-kumpanija Alġerina kien se jkun ta' vantaġġi kbar għal pajjiżna milli investiment f'pipeline tal-gass. L-istess espert kien għamel kalkoli dettaljati dwar kemm kienet ser tiġi l-ispiża biex il-gass jinġib Malta kemm permezz tal-vapuri u kif ukoll permezz tal-pipeline u kien ikkonkluda illi l-ispiża kienet ser tkun irħas għal pajjiżna jekk il-gass kien ser jinġib permezz tal-vapuri. Il-Gvern kien ingħata parir biex jesplora bis-serjetà din il-possibilità. John Galt kien talab ukoll il-Gvern biex jesplora ma' numru ta' kumpaniji oħra għal proġett ta' qalba tal-produzzjoni tal-enerġija f'pajjiżna għal gass. Iżda kien ikkonkluda li priorità ma kellix tingħata lill-pipeline. Ir-rapport ta' dal-espert kien sar bħala parti mill-istudji li l-Gvern Nazzjonalista kienet jagħmel dwar proposta li kienet saritlu mill-kumpanija Taljana Eni illi rridet tibni pipeline tal-gass bejn Malta u Sqallija. Il-ġurnal The Times tkellem dwar dan ir-rapport mal-Ministru Ostingat li konferma li l-Gvern kellu ħafna rapporti dwar jekk pajjiżna għandux imur għal gass. Iżda fi kliemu id-diffiċli mhux li tiddeċiedi li tmur għal gass, iżda id-diffiċli huwa meta tmur għal gass u kif tmur għal gass. Ir-rapport tal-espert John Galt imqabbad mill-Gvern innifsu bħal rapporti oħrajn illi kienu jitkellmu dwar il-qalba miż-żejt tal-gass kien injorat mill-gvernijiet ta' Lorenz Gonzi fl-aħħar 8 snin.